Ġiri kellek xi tip ta' ġili ġarrabt, xi tip ta' ċensura. Jiena kelli ktieb kimika. Kimika kien iċċensurat. Ġiri dana kellu joħorġu pubblikatur. Kont konxju li kien hemm ċerti stejjer skabrużi u allura li l-pubblikatur qedlu ara dawn l-ewwel u mbagħad iddeċiedi tippubblika nix jew le. Ma kellhomx problema. Stampaw il-ktieb, intbagħtu l-inviti għat-tnedija tal-ktieb u mhux l-oħra, dikinhar filgħaxija li batna t-tnedija tal-ktieb nirċievi telefonata xi 9:30 ta' filgħaxija. Għalli hold your horses, hold your horses f'liema sens. Għalli mhux se nagħmluh. Għalli hemm problema bil-ktieb. Problema bil-ktieb, intom tafu x'kienu. Għalli ma xaħat mill-Board of Directors, ma għallu liġ di, sirt naf wara li xaħat mill-Board of Directors ta' dil-kumpanija. U dal-ktieb literalment ġifieri marġo xejdu l għaw. It-trexjawh. Umbagħad ħareġ. X'kien hemm fil-ktieb li daqshekk? Kien hemm